Bil-kompromess li Roberta Bela baxxa rasu għalih, il-professur Edward Cicluna se jibqa' jdaħħal fil-but 11,500 euro fix-xahar jew 138,000 fis-sena. Meta ġie affaċċjat mill-ġurnalisti barra Kastilja fi tmiem ġurnata twila u laqgħa tal-Kabinet li damet aktar minn 5 sigħat, Roberta Bela insista li l-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-professur Cicluna se jibqgħu mhux preġudikati. Qiegħed jiġi mhux ħajkun qed jokkupa l-funzjonijiet tiegħu b'mod temporanju mhuwiex imkeċċi mill-kariga u nixtieq nenfasizzaw. Dak il-punt u allura naturalment il-kundizzjonijiet relatati ma' dik il-kariga sakemm ikun hemm dal-perjodu jibqgħu fis-seħħ. Jiġifieri ħajkun suspended on half pay because we didn't understand. Il-kundizzjonijiet tax-xogħol tiegħu jibqgħu impreġudikati għaliex fil-konfront tiegħu teżisti il-preżunzjoni tal-innoċenza mhuwa misjub ħati minn ebda qorti. Dan ifisser li Cicluna se jżomm il-pakkett finanzjarju li għandu u waqt li jibqa' id-dar se jibqa' jdaħħal dawn l-eluf kollha. Il-fatt jibqa' li Bela baqa' magħha ebda azzjoni fil-konfront ta' Edward Cicluna li se jgħaddi ġuri brabta mas-serqa tal-Vitals, tant illi l-Prim Ministru stess tqarr illi d-deċiżjoni ħada Edward Cicluna. Quddiem Kastilja Roberta Bela ders komdu immens jitkellem dwar ir-reżistenza li sab fil-Kabinet minn sħabu l-Ministri għal kif tratta dan il-każ ta' Cicluna. Bela minnaħa tiegħu qal li l-Kabinet kien warajh u insista li dak li qed jiġi rrapportat kien biss spinn. Ironikament il-Prim Ministru stqarr mal-ġurnalisti li bid-deċiżjoni li ħa Edward Cicluna tella il-livell tal-integrità tiegħu. Il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali, il-Professur Edward Cicluna, ħa deċiżjoni li kważi tella l-livell ta' integrità tiegħu il-fuq minn dak li jgħidu regolamenti speċifiċi u nemmen ukoll għalhekk nammira d-deċiżjoni. Intant malli ħarġet din l-aħbar tar tlieta fil-għaxija, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech sostna li pajjiżna ma jistax jibqa' vittma ta' tmexxija dgħajfa u l-poplu jixraqlu tmexxija soda u nadifa illi mhix kompromessa u li ma tiddefendix lil dawk illi frodaw lil pajjiżna.